Sinjuri, għawek wasanna fil-qofol tal-program tana, għawek din taraw jallin jawruħom wara l-karozza ta' tluq. It-nax il-partecipant għawek ta' diklija il-BOV tazza l-kbira l-edizzjoni 2023 tibda minn issa. Partecipant wieħed biss ser iniżel ismu fuq it-tazza tant prestiġjuża għawek għat-Trott Malti. Bin-numru wieħed, Dudu de Boer, 2, Arroslajn bin-numru 3, Charming Soldier, 4, Liam Dana bin-numru 5, Lucky Guy Boko, 6, għanna lil Serkju C bin-numru 7, mbagħad Renny Hans u 8, Crack Money bin-numru 9, Dunbar, 10, Infinite Night, 11, Zar of the Gets bin-numru 12, Global Undecided, jibdew hawnhekk l-2640 metru ta' tazza l-kbira hawnhekk sinjuri qegħdin taraw bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija ftit ta' diffikultà hemmhekk għal wieħed mill-parteċipanti kien Dunbar li kellu diffikultà mal-karozza ta' tluq fuq quddiem. Għanna lil Charming Soldier qed jinexxielu jieħu il-kmand minn Arroslajn man-naħa ta' barra tiegħu mbagħad hemmhekk għandna lil Lucky Guy Boko li qed jinexxielu wkoll jibda tajjeb din il-fażi tal-tiġrija fejn għandna mbagħad żwiemel oħrajn li ġejjin min-naħa ta' wara fosthom. Qegħdin naraw lil Serkju C kif ukoll Crack Money hemmhekk li qed jibmu l-tnejn fuq in-naħa ta' barra mill-film mikxuf f'din il-fażi. Għawek biex ovvjament joqrob lejn dawn il-parteċipanti kien iż-żieme li telaq l-aktar il-barra mal-karozza ta' tluq huwa Crack Money li qed jieħu l-kmand fadal 2000 metru għat-tmiem. Michael Ellu li poġġi ż-żimel tiegħu hawnhekk fil-kmand minn Lucky Guy Boko mbagħad Charming Soldier f'dik l-ordni mbagħad insibu hemmhekk lil Serkju C minn propju Arroslajn illi bħalissa qegħdin taraw hir-raba' hemmhekk mal-naħa tar-rejl wara dawn għandna lil Dudu de Boer mbagħad Liam Dana man-naħa ta' barra għal Charles Camilleri segwiti dawn min-naħa tagħhom minn Zar of the Gets, Infinite Night, Global Undecided u dak li huwa Renny Hans min-naħa ta' wara, tlieta fuq in-naħa ta' barra mill-ewwel Global Undecided, Rodney Gatt qiegħed lura wisq minn parteċipanti ta' quddiem qed jipprova jagħmel il-mossa tiegħu hemmhekk Julien Farrugia jidher lest li ċedilu postu fil-mikxuf biex bekk. Qegħdin naraw illi l-avvanz ta' dan iż-żiemel issa iwaslu fir-raba pożizzjoni meta fuq quddiem jibqa' dejjem Crack Money nistgħu ngħidu hekk mingħajr ebda diffikultà anke il-vantaġġ li ha minn dak li huwa Lucky Guy Boko kien wieħed mingħajr ebda diffikultà issa għandna lil Global Undecided illi jinsab hemmhekk tnejn fuq in-naħa ta' barra fil-mikxuf warah ikompli isegwi Serkju C. Charming Soldier jibqa' fit-tielet pożizzjoni mal-naħa tar-rejl kif dawn iż-żmiemel fadilhom 1100 metru għat-tmiem ritmu li mhuwiex xi wieħed esplosiv sa din il-fażi tiġri għalkemm Crack Money qegħdin taraw hawnhekk sinjuri qed ibiddel il-veloċità ta' din it-tiġrija infetaħ il-grupp ma' uxħud mill-parteċipanti maħsuda minn dan il-kambjament Crack Money jiftaħ għax turi advantaġġ minn Lucky Guy Boko, Charming Soldier u dawk li huma Global Undecided qed jkomplu jsegwu f'dik l-ordni mbagħad għandna lil Serkju C, Arroslajn hemmhekk segwiti minn parteċipanti oħrajn li qegħdin jippruvaw jitilgħu veloċi min-naħa ta' wara, però żwiemel ta' quddiem sinjuri qegħdin jaħarbu. Crack Money, Lucky Guy Boko u dawk li huwa hemmhekk il-żimel Charming Soldier. Dejjem nistgħu ngħidu hekk iżidu l-vantaġġ fuq Global Undecided u l-inseguituri tagħhom 500 metru għad tmiem. Huwa dejjem hawnhekk Crack Money ta' Michael Ellul li qed għandu l-vantaġġ hemmhekk ta' żewġ tulijiet minn Lucky Guy Boko, Ludovic Gigo issa qed jitlob liż-żimel tiegħu biex iżid. Charming Soldier qed jipprova jżomm il-pass fit-tielet pożizzjoni hekk f'din il-fażi huwa Crack Money hawnhekk li ser jidħol fid-dritta finali fuq quddiem. Żewġ tulijiet il-vantaġġ tiegħu minn Lucky Guy Boko ta' Ludovic Gigo. Crack Money u Michael Ellul hawnhekk l-aħħar 200 metru biex jiddefendu l-vantaġġ tagħhom ġej għalih Lucky Guy Boko u Ludovic Gigo. Crack Money però qatt għandu l-vantaġġ. Żewġ tulijiet il-vantaġġ ta' Crack Money. Sinjuri dan huwa r-rebbieħ tal-edizzjoni ta' dis-sena. Crack Money u Michael Ellul minn Lucky Guy Boko. Infinite Night fit-tielet pożizzjoni raba post tal Global Undecided. Charming Soldier fil-ħames post tiġrija hawnhekk iddominata totalment minn dak li huwa il-żimel Crack Money. Crack Money nexxielu flimkien ma' Michael Ellul joħroġ rebbieħ fl-edizzjoni 2023 ta' din it-tazza tan prestiġjuża BOV tazza l-kbira hawnhekk kif rajna dominju assolut ta' dan iż-żimel illi żamm il-kmand tul l-aħħar 2100 metru. Huwa Crack Money hawnhekk li jniżel ismu fuq il-tazza l-kbira għal din it-tielet tiġrija tiegħu, it-tieni rebħa hawnhekk pożizzjoni wkoll fit-tieni post f'dik li kienet is-semifinali. Crack Money hawnhekk proprjetà ta' Sur Stephen Ciangura misjuq minn Michael Ellul dana il-żimel Franċiż ta' 11-il sena huwa r-rebbieħ tal-edizzjoni 2023 tal-tazza l-kbira.